Għaddew aktar minn 5 snin u dak li kellu jkun proġett li kien se jbiddel il-ħajjiet ta' 20 ta' persuni b'diżabilità għadu biss toqba kbira fl-art. Proġett li għadda minn id Ministru Laburista għal antiħor illum għadu biss duħan fl-arja. Fil-fatt, meta ġie mħabbar uffiċjalment lura fl-2016 bil-pompa kollha li jħobb juża l-Gvern Laburista, il-ħsieb kien li fiż-żona qrib dak li kien is-sit ta' Trade Fair fin-Naxxar kellu jinbena ċentru li inkorpora fih 4 blokok ta' appartamenti imdawra b'ġonna u spazji miftuħa, parking taħt l-art, restorant u kafeterja, uffiċini, ġim u pool. B'kollox kellu jkun hemm 78 unit residenzjali u 26 kamra oħra indipendenti. Fl-2016 fil-fatt dik li kienet is-Segretarju Parlamentari għad-Diżabilità dakinhar Ġustin Karwana fit-tweġiba l-mistoqsija parlamentari dwaru kienet qalet li dan iċ-ċentru issa kien ingħata l-isem Reach. Iżda llum 5 snin wara in-naxxarin li joqogħdu fiż-żona ta' fejn kien pjanat il-proġett għandhom ma' wiċċhom biss toqba kbira fl-art u l-persuni b'diżabilità li kienu jistennew dan iċ-ċentru bis-suppost jingħataw ftit aktar indipendenza baqgħu jistennew. Minkejja dan il-proġett kellu jsir bl-għajnuna ta' fondi Ewropej, tabella li kienet turi dan u li kienet waħlet fuq is-sit ta' toqba saħansitra issa tneħħiet. Sa issa du mhux magħruf li jekk l-Unjoni Ewropea rrifjutax fondi għal dan il-proġett li hu ċert u li l-Gvern ta' Robert Abela nesel il-persuni b'diżabilità li baqgħu biss b'wiegħda mhux imwettqa fejn ħalla lir-residenti tal-madwar bl-konvenjent ta' sit ta' kostruzzjoni mitluq. Fil-fatt, Net News jifhem li x-xogħlijiet ilhom wieqfa x-xhur u m'hemmx ħiel ta' meta dawn se jitkomplew biex is-sit spiċċa issa minn l-iskart u ħaxix ħażin.